Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett l-għodwa tajba lilkom il-koll, inġbarna hawnhekk f'das-santwarju għażiż tagħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Nilqgħu magħna lilkom eżis ħutna li tinsabu maqudin magħna permezz tat-televiżjoni jew anke ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, intom maqudin magħna spiritwalment u b'mod speċjali nsellmu lilkom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk kollha li forsi għal raġuni jew oħra ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddiesa fiżikament. Ejjew ninaqdu f'din it-talba, l-akbar talba, għax mhix talba li nagħmlu aħna sempliċement, ma fuq kollox hija talba li Ġesu jagħmel għalina u jgħaqqadna fl-offerta tiegħu lill-Alla Missier mal-Kalvarju u x'hekk mal-ħajja l-mewt u l-qawmin tiegħu u fuq kollox jgħaqqadna mal-Missier. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu l-Mulej jaħfrilna ħtijietna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Lora u Alfred il-Gana u Lori Galja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispiritu tal-għuliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li inti wettna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġosuè. F'dak iż-żmien Ġosuè ġema' tribujiet kollha ta' Iżrael f'Sikem u sejjaħ lix-xjuħ, lill-kapijiet, lill-imħalfin, lill-uffiċjali u resqu quddiem Alla. U Ġosuè qal lill-poplu kollu, dan qal il-Mulej Alla ta' Iżrael: Missirijietkom Teraħ, missier Abraham u missier Naħor sa minn żmien il-qedem kienu jagħmru in-naħa l-oħra ta' xmara u jaqdu allat oħra. Jinħat lill-missirijietkom Abraham min-naħa l-oħra ta' xmara u għaddejtu mill-art kollha ta' Kanan u kattartlu nislu u tajtu lill-Iżak. Lill-Iżak tajtu l-Ġakob u lill-Esaw u lill-Esaw tajtu l-muntanja tax-Xeir biex tkun tiegħu u Ġakob u wuliedu niżlu l-Eġittu. U bat lill-Musè u lill-Aaron u drabt lill-Eġittu b'kull ma għamiltlu f'nofsu u imbagħad ħriġtkom minn hemm u ħriġt lill-missirijietkom mill-Eġittu u wassaltkom sa ħdejn il-baħar. U l-Eġizzjani għamlu għal wara missirijietkom bil-karrijiet u żwiemel sal-baħar tal-Qasab. U għajtu lill-Mulej u l-Mulej tafadlam bejnkom u bejn l-Eġizzjani u ġibtu fuqhom il-baħar u għattihom. Rajtu bajnejkom x'għamilt fl-Eġittu, imbagħad intom domtu żmien twil fid-deżert. Wassaltkom fl-art tal-Ammurin li kienu jgħixu n-naħa l-oħra tal-Ġordan u dawn ħabtu għalikom u jien erħejthom f'idejkom u ridtu artom u jien ridtom minn qudiemkom.
Balak bin Sifur, sultan tal-Moab, u ħabat għal Izrael. U baqgħet isejjaħ lil Balam bin Beor biex jisħedkom. Imma jien ma rridx nisma' lil Balam u kellu jberikkom u ħlistkom minn idejh. U intom samtu l-Ġordan u ġejtu sa Ġeriko u ħabtu għalikom in-nies ta' Ġeriko, l-Ammurin, il-Perizin, il-Kananin, il-Hittin, il-Ġizkanin, il-Ħitwin, il-Ġebbużin, u rħejthom fidejkom u bagħat qudiemkom iż-żnażan u dawn mhux ix-xabla jew il-qaws tiegħek keċċihom minn qudiemkom lilkom u ż-żewġ slaten tal-Ammurin. U tajtkom art li qatt ma ħdimtu u bliet li qatt ma bnejtu u għammartu fihom, kiltu mill-loqsma ta' dwieli u ta' żebbuġ li intom ma ħawwiltux. Il-kelma tal-Mulej. Għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Roddu ħar lill-Mulej għax hu tajjeb, roddu ħar lill-Alla fuq l-allat, roddu ħar lis-sit tas-sidin. Għax għal dejjem it-tieba tiegħu. U mexxa fid-deżert il-poplu tiegħu, xejjen slaten qawwija, eret slaten kbar. Għax għal dejjem it-tieba tiegħu. U l-art tagħhom qasama bwirt lill-Iżrael għaddej tiegħu, ħelisna mill-edewwa tagħna, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla l-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej biex iġarbuh u qalulu: jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun? Iżda qalilhom: ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħallieq għamilhom raġel u mara, u qal: minħabba fekk ir-raġel iħalli lil missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li għaqqad Alla ma għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu: minn allura għaliex ordna Mose li żewġ jagħtiha l-kitba tad-divorzju u jibgħatha? Qalilhom: kien minħabba l-ebusija ta' qalbkom li Mose tagħkom il-permess tibagħtu n-nisa tagħkom, iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu d-dixxiepli: mela la darba din hi l-kundizzjoni tar-raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżda qalilhom: mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li lilhom jingħata li jifhmuha. Hemm mewnuki jitwildu hekk minn ġuf ommhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies, imma hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-saltna tas-smewwiet. Min jista' jifhem jifhem. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Meta wieħed jiġi biex jibni jeżis ħuti, jibni d-dar jew jibni knisja, ovvjament l-ewwel li jagħmlu x'hekk jippjana kollox sew, imma x'ħan jibda jsir il-bini. L-ewwel ma jsejru x'hekk huma tħaffejr u l-pedamenti. U miskienu dak il-bniedem
li ma jaħsibx biex il-pedamenti jibnihom fuq il-blat għax iġarrab konsegwenzi li ma jistax jirranġuhom wara, mhux hekk. Il-pedament huwa ħanejdu hekk x'aktarx l-iktar parti moħbija u importanti fl-istess ħin tal-binja, mhux hekk. Hekk ukoll il-fidi tagħna ġisħuti għandha il-pedamenti tagħha. U l-pedament ħanużaw fis-singular tal-fidi tagħna taf x'inhu? Il-konvinzjoni profonda li Alla jħobbna. Jekk maħniex konvinti profondament mill-imħabba Alla allura il-kelma Alla laqqas nifhmuha ta'. Infatti ma nafx tajtux każ tal-ewwel qari tal-lum Ġoswe dak li kien qed jagħmel mal-poplu. Tiftakar Alla li ħelżek mill-Eġittu li mexxiek fid-deżert, x'qed jgħidlu f'kelma oħra? Ftakar kemm iħobbok Alla. U llum dan nixtieq nibda bih jien eżis ħuti. Il-bniedem li m'għandux konvinzjoni profonda li Alla jħobbu, allura fejn tidħol il-fidi tagħna ma jifhem xejn ta'. Tanti tkun konvinzjoni qawwija li Alla jħobbna li anke meta ngħaddu minn mumenti diffiċli rridu naċċettaw li Alla għadu jħobbna għad li maħniex nifhmu. Ovvjament il-wisa u t-tul u l-fond tal-mħabba Alla lejna aħna ftit li xejn nifhmu minnu u x'hekk eżis ħuti. U dan iwassalna l-Vanġelu tal-lum, eżis ħuti Vanġelu tas-sew diffiċli, anke għalija bħala saċerdot biex nitkellem dwaru. Pero Vanġelu importanti ħafna eżis ħuti ta'. U nibda biex ngħid, noqogħdu attenti ħafna eżis ħuti. Meta nisimgħu il-kelma Alla, jien nista' u għandi ngħid u nitlob l-Alla jenni ħanara x'tgħid lili. Għax jien naf iċ-ċirkustanzi ta' ħajti u x'hekk biex nifhem l-kelma Alla sew. L-ewwel nifhem ngħidu mulej xi tgħidli. Naqbad ħajti fuq idi l-oħra, iċ-ċirkustanzi ta' ħajti naqadhom flimkien u nitlob biex il-mulej jurini xirid minni permezz ta' din il-kelma. Jien nista' ngħid mulej lili xi tgħidli, però ma nistax ngħid xi tgħid lilek, dak tittara int. Biex qatt eżis ħuti qatt ma nużaw il-kelma Alla biex insawtu ta' jew biex ngħidu wara dak wara l-oħra xi żball kbir, il-ġudizzju. Jien il-kelma Alla nuża biex ngħid xi tgħid lili. U llum il-kelma Alla qed mhux hekk titkellem fuq il-qdusija tal-ħajja miż-żewġa. Li d-divorzju daħal pajjiżna u daħal f'ħafna pajjiżni, però n-nisrani Alla ħares qatt jidħol għal ħajja miż-żewġa sagrament bil-Knisja bl-idea tad-divorzju ta' eżis ħuti. Issa dan ħa nispjega tuni ċans. Tuni ċans. Mela l-ewwel nett il-Farisej biex iġarbu lil Ġesu jistaqsuh fuq il-ħajja miż-żewġa. U jirreferu għal Mosè, x'kien qed jiġri fi żmien Mosè? Biex nifhmu rridu nifhmu x'kien qed jiġri. Ir-raġel li kien jiddomina fil-familja, ħanejdu hekk, mhux skont il-pjan Alla ta'. Skont il-pjan Alla ħadd ma kellu jiddomina. Mela kien xeba mill-mara jkeċċija, sewwa fi żmien Mosè qegħdin ngħidu, imbagħad forsi tmur issib il xi ħadd ieħor, imbagħad jakkuża l-ewwel raġel li kellha jakkuża b'adulterju u ħaġruha. Mosè qalilhom leħi, jekk batta int, tija xturi bil-kidba li jint batta biex int ma tkunx tista' takkuża wara. Qegħdin nifhmu? Infatti għalhekk Ġesu jgħidilhom minħabba l-ebbużija ta' raskom li Mosè tagħkom il-permess tagħkom tagħtuha l-kidba biex tibagħtuha, imma sa mill-bidu ma kienx hekk. Mela nagħmel appell eżis żgħażagħ tagħna, eżis ħuti miż-żewġejn. Emnu li żwieġ huwa waħda mill-iktar affarijiet qaddisa li tagħna Alla, tant li tajna sa mill-bidu. Raġel wieħed u mara waħda. U jekk wieħed jidħol għal ħajja miż-żewġa b'qalbu kollha bi preparazzjoni, għalhekk il-Knisja llum titlob preparazzjoni għal żwieġ. Jekk jemmen ta' bil-ħaq bl-imħabba, jekk hemm intenzjoni tajba, aħna nemmnu li ż-żwieġ għandu jirnexxi ta'.
Ovvjament kien ħallu d-dinja tkaxkarna magħha bil-mentalità tagħha li gawdi u d-diverti u għamel għandek update. Iżwieġ ma jistax jirnexxi. U xekk eżis ħuti. Ovvjament dan ma jfissirx li aħna ma nifhmux li kultant jinqalgħu problemi serji anke fil-ħajja miż-żewġa. Problemi serji laqas għandhom ikissru żwieġ ta' jekk wieħed ta' bilħaq jemmen fil-qawwa talla jfittex l-għajnuna. Però kultant eżis ħuti hemm anke l-irjusibsa ta' jista' jkollok tnejn mara u raġel, il-mara trid tmur tfittex l-għajnuna u r-raġel ma jridx. Jew ir-raġel qiegħed jinnaf jew il-mara qed jagħmlu ħsara kbira lil xulxejn. Allura iva, eżis ħuti, aħna qatt m'għandna niġġudikaw. Inħallu lil dawn il-persuni jfittxu l-għajnuna, inħallu dawn il-persuni jfittxu r-rida tal-Alla għalihom u x'hekk. Iż-żwieġ jibqa' raġel wieħed u mara waħda għal ħajjitna kollha, għal ħajja kollha, ta' min jidħol għal dan is-sagrament. Qatt m'għandna niġġudikaw u għandna ngħinu nissapportjaw u nitolbu ħafna għal familji. Meta jinqala l-inkwiet ma niġġudikawx, nitolbu biss eżis ħuti. U nħallu lil dik il-koppja flimkien ma' min jgħinhom jalla l-koppja tkun li biżżejjed li tfittex min jgħinha u ħafna llum għajnuniet biex tagħmel id-deċiżjonijiet skont ir-rida tal-Alla mingħajr ma jitkisser ħadd. Għax Alla ma jrid il-ħadd jitkisser jew jitfarrak jew ma jrid il-ħadd iġarrab konsegwenzi u xekk li mhumiex umani ħanejdu hekk, mhumiex umani. Alla ma jridx laqqas dak. Nitolbu lil mulej għalhekk għal miż-żewġin kollha biex iż-żewġin kollha ta' bilħaq iħobbu l xulxejn. Għax eżis ħuti iż-żwieġ jitkisser fejn m'hemmx imħabba ta'. Iż-żwieġ jitkisser fejn m'hemmx imħabba, fejn hemm l-imħabba vera. Fejn hemm l-imħabba vera li għallimna Ġesu fuq is-salib, iż-żwieġ ma jitkissirx. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Niftħu qalbna lill-Alla l-Missier għajn ta' mħabba sabiex fil-mħabba tiegħu bla qies jgħin lilna fin-nuqqas ta' ħila tagħna li nħobbu. Ngħidu għalhekk iftħilna mulej it-teżori ta' mħabbtek. Ngħidu flimkien għall-Knisja sabiex tħobb b'imħabba safja u fidila lil Kristu l-arus tagħha. Nitolbu mulej it-teżori għas-soċjetà sabiex tippromuovi kultura favur iż-żwieġ dejjemi fejn il-miżżewġin u l-għarajjes iħossu li huma possibbli li jħobbu lil xulxejn tul ħajjithom kollha. Nitolbu ħinna mulej it-teżori ta' mħabba. Għal familji mġarba mill-infedeltà sabiex jiftakru li Alla jibqa' jħobb minkejja l-infedeltà tal-poplu tiegħu u jaslu li jaħfru u jibdew iħobbu mill-ġdejt. Nitolbu iftħilna mulej għalina sabiex inkunu qrib dawk li huma divorzjati jew li qed jgħixu f'sitwazzjonijiet irregolari. Nitolbu iftħilna mulej, nitolbu għall-familja għal miż-żewġin kollha, nitolbu biex qatt ma niġġudikaw lil ħadd u qatt ma nippruvaw nifhmu storja personali ta' persuna għax ma nkunux fiha. Nitolbu għal dawk li huma separati jew id-divorzjati, għal dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli fir-relazzjoni tagħhom biex jagħmlu kuraġġ u jfittxu l-għajnuna. Nitolbu iftħilna mulej it-teżori ta' mħabbtek. Nitolbu wkoll għall-anzjani, għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, eżis ħuti, u għal dawk kollha li jeħtieġu it-talb tagħna bħalissa fiskiet nofru lil mulej it-talba tagħna. Ismu Alla dawn it-talbit tagħna u billi aħna m'għandniex il-ħila li nħobbu kif tridna int. Atina l-Ispiritu ta' Ibnek Ġesu li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek
frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu u fu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana muri Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi naħdili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem mulej lejn il-Knisja tiegħek wilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Lora u Alfred il-Gana u Lori Galja.
iftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-appostu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħut l-ebda relazzjoni ma tista' tirnexxej jekk m'hemmx is-sinċerità u l-umiltà ta' u għalhekk għaliex għax l-imħabba ma tistax teżisti fejn hemm sinċerità u umiltà. U għalhekk illum ħanejdu t-talba tal-missierna. Nitfgħu għajnejna fuq Ġesu msallab li huwa l-mudell waħdini tal-vera mħabba. U nitolbu għalina l-kol mhux għall-miżewġin biss, għax is-sejħa li nħobbu mhijiex tal-miżewġin biss, ma tagħna l-kol il-mulej fuq hekk għad jiġġudikana. Ejjew għalhekk ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Cristo
Eżis ħut illum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab il-ktieb il-kbejr kif kien isejjaħlu San George Preka, dak il-ktieb li għallimna it-tagħlim tal-ħajja li għallimna l-mħabba vera. Hekk winselmulu bil-qalb, nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna